Bis-saħħa tal-pandemija l-anzjani bdew ifittxu aktar l-użu tat-teknoloġija kif daqqa waħda tħarbtitilhom ir-rutina ta' kuljum. Uħud mill-anzjani kienu jisbħu l-jum normali b'qudiesa, oħrajn jagħmlu x-xirja ta' kuljum, uħud minnhom kienu jintefgħu fuq il-bank tal-pjazza jgħidu kelmtejn. Iżda peress li ġew imħeġġa jibqgħu ġewwa minħabba saħħithom, l-anzjani jridu jadottaw għal dinja oħra, dik teknoloġika. Diversi anzjani l qabel lanqas kienu joħolmu li jitalmu kif jużaw il-mobile jew tablet, iżda bdew jużawh kważi għal kollox, minn biex jilgħab it-tombla, minn biex jisma' l-qudies, minn biex jikellem lil familtu, min biex jitgħallem kif iħid bil-ganċ u min biex jisajjar. Dan juruh diversi filmati li l-anzjani stess qed itellgħu fuq il-medja soċjali, parti mill-kampanja tal-anzjanità attiva Jiena Nista'. Il-ġbejniet fuq l-aġina, u mbagħad nagħlaqhom. Neda naqra, nagħmel ħafna ġbejni hawn ravju biex jieħdu tfal. Il-Kummissarju għall-Anzjani Mary Vella qalet li grazzi għal din il-pandemija u t-teknoloġija kien hemm diversi anzjani li sabu ħbieb minn ta' dari. Nafu li kellna ċertu tip ta' anzjani, ċertu nies li ma kinux daqshekk digitally aware u forsi ma kinux jużaw daqshekk il-tezzu dan l-affarijiet. Però f'dawn iż-żminijiet ġew imħeġġa u sabu iżjed użu tagħhom u bis-saħħa tagħhom setgħu baqgħu in kuntatt mal-familja, man-neputijiet u anke sabu kien mezz kif setgħu jsibu ħbieb antiki. Il-Kummissarju Vella qalet li diversi anzjani qed jassoċjaw din is-sitwazzjoni ma' dik li għexu fi żmien it-tieni gwerra dinjija. Hija żiedet tappella li min għandu xi qraba jew ħbieb anzjani li jgħixu waħedhom biex ikomplu jżommu kuntatt magħhom ħalli f'dawn iż-żminijiet ħadd ma jħossu minsi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.